Waqt konferenza tal-aħbarijiet biex jitkellem dwar il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi tkellem għall-ewwel darba f'din il-kampanja elettorali dwar proposti li gvern ieħor immexxi minnu iwettaq dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fid-Dar Ċentrali il-Prim Ministru qal li bih mill-ġdid bħala Prim Ministru il-kontijiet tad-dawl jorsu biss bejn l-10 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Fil-kummenti tiegħu Lorenz Gonzi evita għal kollox milli jitkellem dwar ser jiġri mit-tariffi tad-dawl fis-sigħat l-oħra tal-ġurnata meta n-nies l-aktar li jużaw id-dawl. Kien One News li staqsa lil Lorenz Gonzi jekk il-kontijiet tad-dawl jorsux bejn is-6 ta' filgħodu u l-10 ta' billejl bi gvern ieħor immexxi minnu. Bil-Prim Ministru jwieġeb li l-kontijiet tad-dawl f'dawn il-ħinijiet jorħsu jekk il-familji jkomplu jinvestu fil-pannelli. Dwar, weġibtek, il-kont li tirċevi, weġibtek, il-kont li tirċevi, ma jaħasra, nerġa, il-kont li tirċevi, ma tirċevix kont ta' filgħodu u kont ta' filgħaxija, tirċevi kont fl-aħħar tax-xahar. Fid-dawl ta' din it-tweġiba One News talab ukoll il-Prim Ministru biex jagħti garanzija li jekk jerġa' jkun fil-Gvern wara d-9 ta' Marzu ma jerġax jolli l-kontijiet bejn is-6 ta' filgħodu u l-10 ta' billejl kif għamel fl-aħħar 5 snin. Tista' tgħidli b'kemm ser jorsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma mis-6 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija? Le, ngħid tarif, jiena ma daħħalx tariffa għal filgħodu. Le, jistgħu jinbidlu wkoll filgħodu ma jinbidlu jekk inti tinstalla pannelli fotovoltaiċi, jekk inti tagħmel benefiċċju tuħu benefiċċju ta' dak li qegħdin ngħidu fl-empower tagħna, fl-iskemi kollha tagħna, jiddependi dak li jkun jekk jinvestix fil-pannelli, f'kemm il-pannella jinvestix fil-solar panels, jinvestix fil-LEDs. One News staqsa wkoll lil Lorenz Gonzi jgħid x'inhuma l-proposti tiegħu dwar il-kontijiet tal-ilma. Gonzi wieġeb li bih mill-ġdid bħala Prim Ministru il-kontijiet tal-ilma mhux ser jorħsu. Dwar ir-rati tal-ilma ser jibqgħu l-istess, mhux ser ikun hemm night tariff tal-ilma għall-ilma biex inkunu ċari. U fl-istessin li preżenta dawn il-proposti Lorenz Gonzi naqas milli jgħid kemm ser jiġu jiswew u qal biss li dawn l-istimi jistgħu jiġu preżentati fil-jiem li ġejjin. Nada wkoll bil-ġranet li ġejjin bil-costings illi aħna inkunu qed nagħmlu. Dwar il-pipeline tal-gas Lorenz Gonzi qal li għadu ma jafx kemm dan il-proġett ser jiġi jiswa lit-taxpayer Malti għaliex għadu qed jinnegozja dwaru. Dwar il-gas pipeline bħalissa qegħdin ninnegozjaw mal-Unjoni Ewropea. Jiddependi kemm l-Unjoni Ewropea tpoġġi finanzi għad dispożizzjoni tagħna, nittama li m'għandunmux ma nkunu nafu, in principle l-ammont għadna ma nafux. Il-Prim Ministru konferma wkoll li l-pjan tal-Gvern tiegħu huwa li l-gas pipeline jibda jopera 6 snin oħra fl-2018. Qal ukoll li l-pjan tal-Gvern tiegħu huwa li sakemm jibda jopera l-pipeline, il-power station tal-BWSC f'Dellimara tibqa' taħdem bil-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġes. Iva, il-power station tibqa' taħdem sa 2018 u sakemm ma jkunx il-gas pipeline, il-power station tibqa' topera bil-fuel illi għandha